Niftakar żmien ilu, snin ilu issa. Konna daħħalna lil missieri l-isptar b'attakk tal-asma. U ommi kienet weħida d-dar. U mort biex norqod magħha. Norqod il-lejl magħha. U rqat magħha u filgħodu qomt kmieni filgħodu biex niġi lura lejn Malta għax-xogħol. Waqt li qiegħed nilbes, nara lil ommi qed tipprova tqum mis-sodda. Sa ommi dak iż-żmien kien diġà ma timxix minħabba l-paraliżi wara li kien ta' stroke. Kienet tiġi oħti Marija kull filgħodu tqajjimha tpoġġiha fuq is-siġġu. Però kif ratni li qomt minn fuq is-sodda, qed nara tipprova tiċċaqlaq biex tqum. U jiena għattilha m'għandekx bżonn tqum. U qalt li ħanqum biex nagħmellek bela kafè qabel tmur. Ommi insiet li hija marida. Insiet li hija paralizzata. Imma ma nsitx lili bina. Pruvat tqum biex tagħmel li dik il-bela kafè qabel nitlaq. Tista' mara tinsa t-tarbija tagħha. Tista' ma tħenx għal bin ġufa. Iva. Jistgħu jinsew. Iżda jien ma ninsikx. Jgħid Alla. Jekk tagħti eżempju fir-relazzjonijiet umani ta' xi ħadd li ma jinsiex li xi ħadd ieħor għandek lilhom lil-bina. U din hija l-esperjenza tiegħi. Imma anke forsi hawn kultant ħassib dik l-om li minħabba mart, minħabba dimensja, minħabba fatturi oħra tinsa lill-ulieda. Eċċezzjonalment. Imma Alla jgħid iva kultant anke l-ommijiet jinsew l-tfal tagħhom, imma jien Alla missierkom jien lilek ma ninsik qatt. Tinkwetax għal ħajja se tilbes u se tiekol u se tixrob. Missierkom li hu fis-smewiet jaf u jipprovdilkom.